F'Santa Venera wasal fl-aħħar fażi tiegħu ix-xogħol fuq l-ewwel kumpless li Hospice Malta se jkollha biex tagħti servizzi ta' kura paljattiva is-St. Michael Hospice. Il-binja l-ġdida ta' 11,000 metru kwadru se toffri kura paljattiva ċentralizzata f'ambjent tal-ogħla livell għall-pazjenti. L-Arċisqof Charles Cicluna żar il-proprjetà li qabel kienet l-Istitut Edelajcini, proprjetà li l-Knisja tad-donazzjoni lil Hospice Malta. Hawn ingħata spjegazzjoni dwar ix-xogħol estensiv li tlesta fl-aħħar xhur. Il-Kap Eżekuttiv ta' Hospice Malta Ken Delija f'kumment ma' One News qal li l-proġett mistenni jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Qed jitwaħħlu bibien, jingħadda id-dwal minn areas differenti, xogħol fuq il-liftijiet, xogħol ta' kisi, ta' tibjiet. Bil-pjan huwa li kemm jista' jkun illestu malajr fix-xhur li ġejjin. Fil-binja se jkun hemm 16 kamra li fihom il-pazjenti jingħataw kura paljattiva imdawrin bil-qraba tagħhom. Il-proġett jinkludu wkoll day therapy unit u klinika għall-outpatients li minnhom se jkunu offruti servizzi għal pazjenti bil-kanċer, kundizzjonijiet newroloġiċi u mart serju tal-qalb u tal-kliewi. Ken Delija spjega fid-dettall dwar servizz ġdid li qatt ma ngħata qabel, l-inpatient area. Dan se jnaqqas milli pazjenti jkollhom imorru l-isptar Mater Dei. L-inpatient area jekk kif tajt inti huwa servizz ġdid, kollox ħajkonna 16 sodda illi daw jiġu trasformati għal numru ta' pazjenti matul is-sena li xed nistennew li turnover ikun kbir għaliex pazjent jidħol hawnhekk bi kriterji ċari u jidħol għal qasir għal ftit ġranet jew ftit ġimgħat l-iktar minn ġimgħa sa ġimgħatejn u allura pazjenti li jkollhom bżonn li ma jistgħux jibqgħu id-dar imma ma jkollhomx bżonn li jutilizzaw Mater Dei jew ċentru tas-Samok ikun jistgħu jutilizzaw hawnhekk u jinqdew mill-bżonnijiet tagħhom hawnhekk. Ken Delija temm jgħid li s-servizz diġà qed jiġi offrut, però minn dar ferm iżgħar. Issa aktar minn 1400 pazjent fis-sena se jkunu jistgħu jingħataw il-kura f'dar serena b'mod aktar effiċjenti. Diffikultà tal-kura paljattiva hi li titilħaq in-nies kemm jista' jkun mill-ewwel għax ikunu waslu forsi fi żminijiet ta' qorbu lejn l-aħħar ta' ħajjithom. Allura iktar ma tilħaqhom malajr, iktar tista' tgħin b'modi prattiċi mhux biss psikoloġiċi u soċjali u emozjonali, imma b'modi prattiċi ta' equipment, ta' servizz ta' terapisti illi jgħinu biex il-pazjent fl-aħħar mill-aħħar ikollu ħajja komda u ta' kwalità aktar aħjar.